Illum se nkunet naqsam magħkom il-ħsibijiet tiegħi dwar id-deċiżjoni meħuda miċ-ċittadini tar-Renju Unit li jtemmu relazzjoni ta' 43 sena mal-Unjoni Ewropea u l-passi li se jieħu l-Parlament Ewropew fil-ġranet li ġejjin. Ċertament li d-deċiżjoni meħuda mill-poplu Brittaniku se tħalli impatt mhux biss fuq l-Unjoni Ewropea u anki l-Istati Membri differenti, inkluż Malta, imma anki fuq ir-Renju Unit innifsu. Biżejjed wieħed isemmi l-ewwel reazzjonijiet mill-Iskozja, mill-Irlanda ta' fuq, minn Ġibrolta u anki minn Londra li kollha kemm huma vvutaw biex jibqgħu fl-Unjoni Ewropea. Xewqa li iżda ma ġietx riflessa fil-vot totali tar-Renju Unit. Fl-ewwel sigħat ta' dan ir-riżultat der evidenti l-inċertezza bl-ewwel skossi jidhru fis-swieq finanzjarji u ekonomiċi. Hemm min qed isostni li dawn l-iskossi jikkalmaw wara ftit ta' żmien u jinnaqbel ma' din il-linja ta' ħsieb. Imma huwa fatt li sallum il-ġurnata qatt m'għandniex pjan tas-se jiġri minn issa l quddiem u x'tip ta' forma se tieħu r-relazzjoni li jkollu r-Renju Unit mal-kumplement tal-Unjoni Ewropea u l-pajjiżi fiħdana. Fil-jiem li ġejjin il-mexxija tas-27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea se jiltaqgħu biex jiddiskutu triq il quddiem mingħajr il-Brittaniċi. Għalija l-aktar ħaġa importanti hija li s-27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea maquda flimkien jibdew jaħdmu lejn politika li tħares l-ewwel u qabel kollox il-ġid tal-familji, in-negozji, l-aktar dawk żgħar, is-self-employed u dawk l-aktar vulnerabbli fl-Unjoni Ewropea. Bħalissa dej ħafna diskors dwar meta r-Renju Unit għandu jaqta' l-irbit tiegħu mal-Unjoni Ewropea. Hemm Brittaniċi, saħansitra persuni li vvutaw biex jitilqu mill-Unjoni Ewropea li qed jgħidu li issa m'għandhom l-ebda tip ta' aġla biex jitilqu mill-Unjoni Ewropea. U l-ista' għalihom jiddeċiedu meta jagħmlu t-talba biex ma jibqgħux jagħmlu parti mill-Unjoni Ewropea. Għalija dan it-tip ta' raġunament ma jagħmilx sens. Id-deċiżjoni il-poplu tar-Renju Unit ħadha u ħadha bl-aktar mod ċar. Ir-realtà hi li l-proċess biex pajjiż jitlaq mill-Unjoni Ewropea jieħu fit-tul. U aktar mal-Brittaniċi se jkaxkru saqajhom aktar se jħolqu inċertezza għall-kumplament tal-pajjiżi membri, inkluż ukoll Malta. Biżbiss artiklu 50 ta' Trattat tal-Lisbona jipprovdi għal mill-anqas sentejn sakemm il-proċess kollu jsir u jintemm u dan il-perjodu ta' żmien jista' anki jestendi ruħu aktar. Għalhekk nemmen li d-deċiżjonijiet għandhom jittieħdu malajr biex l-Istati Membri l-oħra jibdew it-triq ħalli jirriformaw l-Unjoni Ewropea biex din tkun verament unjoni li tagħmel differenza l-aħjar fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Millum stess, aħna din niltaqgħu fil-Parlament Ewropew, jien flimkien mal-kollegi tiegħi tas-Soċjalisti u Demokratiċi biex niddiskutu x'nemmnu li għandu jsir f'dawn iċ-ċirkostanzi. Il-Parlament Ewropew jemmen li biex verament tkun imħarsa r-rieda tal-poplu Brittaniku, hemm bżonn li l-Prim Ministru Ingliż jarraf li l-kumplament tal-gvernijiet bid-deċiżjoni meħuda mir-Renju Unit fil-laqgħa tal-Kunsill li se ssir it-tlieta u l-erba. Din imbagħad tibda mal-ewwel il-proċess biex ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Qed ninsistu wkoll li kwalunkwe ftehim dwar relazzjoni ġdida bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea ma jiġix maqbul qabel ma jkun iffinalizzat il-ftehim li permezz tiegħu ir-Renju Unit se joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Il-Parlament Ewropew se jinsisti wkoll li l-isfidi kurrenti jeħtieġ li jsir riflessjoni serja dwarhom, li jsir riflessjoni serja dwar il-futur tal-Unjoni Ewropea, li hemm bżonn ta' riforma li tagħmel lill-Unjoni Ewropea aħjar u aktar demokratika. Hemm il-ħtieġa li nippromovu valuri komuni, nipprovdu stabilità, tkabbir sostenibbli u anki aktar impjiegi. U hemm bżonn li l-isfida tal-immigrazzjoni tiġi indirizzata bis-serjetà u li l-Unjoni Ewropea toffri demokrazija akbar. Il-Parlament Ewropew qed jinsisti li għandu jkollu l-Unjoni Ewropea li toffri liċ-ċittadini dak li qed jistennew. Hemm min qed jgħid li dan huwa l-bidu ta' tmiem tal-Unjoni Ewropea. Għalija dan mhux il-bidu ta' tmiem tal-Unjoni Ewropea, imma huwa tmiem tal-Unjoni Ewropea kif nafuha bħalissa u l-bidu ta' Unjoni Ewropea ġdida. U nittama li din hija opportunità li l-Unjoni Ewropea kollha kemmi tieħu. Għaliex illum iżjed minn qatt qabel għandna bżonn dibattitu razzjonali li jitratta l-interess tal-Unjoni Ewropea tal-pajjiżi li jinsabu fiħdana u fuq kollox taċ-ċittadini tagħha tiegħi, tiegħek u ta' kull wieħed u waħda minna. Veru li m'hemmx lok għal reazzjonijiet maġla, imma naħseb li din tista' tkun sfida li toffrilna opportunitajiet ġodda jekk verament kapaċi
nieħdu deċiżjonijiet fil-kalma jekk il-gvernijiet tal-istati membri kapaċi jieħdu deċiżjonijiet li jagħmlu ġid liċ-ċittadini tagħhom u jekk l-Unjoni Ewropea kollha kemmi tpoġġi liċ-ċittadini tagħha qabel kull interess ieħor. Il-Parlament Ewropew se jiltaqa' it-tlieta biex jiddeċiedi x'inhu t-triq il quddiem u minaħa tiegħi nerġa' naġġornakom b'dak li jkun ġie deċiż. Allum u għalissa nselmilkom.